L-ewwel ta' Novembru huwa jum speċjali għar-residenti kollha ta' Dar Bjorn u l-fundatur tal-Fondazzjoni ALS Malta, Bjorn Formosa, jum li jfakkar il-ġurnata li fiha fl-2017 infetħet l-ewwel dar għal persuni b'kundizzjonijiet newroloġiċi fit-Triq il-Kbira f'Ħal Qormi. Il-5 anniversarju tfakkar b'ċelebrazzjoni mill-isbaħ it-tlieta filgħodu quddiem id-dar u li għalija seta' jattendi Bjorn Formosa nnifsu wara xi jiem rikoverat l-isptar għal operazzjoni li rnexxiet. Apparti Bjorn, għal din iċ-ċerimonja attendew fost l-oħrajn Martu Marija, Natalie Briffa, Peppi Azzopardi, Peter Busuttil u residenti kollha ta' Dar Bjorn. Fost il-kliem ta' tifħir li ngħaddew lil Bjorn u lil Martu Marija għax-xogħol siwi li qed jagħmlu, spikka d-diskors ta' Peppi Azzopardi illi spjega kif Bjorn huwa l-moħħ ta' din ir-residenza filwaqt li Marija hija l-qalb li tħabbat biex tibqa' għaddejja ħidmet id-dar. Fl-aħħar taċ-ċerimonja tħejjit sorpriża ħelwa għal Marija Formosa hekk kif ġiet inawgurata plakka ġdida mal-faċċata biex din id-dar ġiet iddedikata lilha għax-xogħol bla waqfien tagħha u l-imħabba bla kundizzjoni li turi lil Bjorn. Emozjonata, Marija rringrazzjat lil żewġa tad-dedikazzjoni tant speċjali hekk kif id-dar issa jisimha il-Kapitlu ta' Marija. Bil-plakka tirringrazzja tax-xogħol mingħajr waqfien u s-sapport kbir tagħha. Din id-dar tilqa' fiha nies b'diversi kundizzjonijiet bħal ALS, Parkinson's u l-Huntington's. Mill-2017 l-hawn, din id-dar offrit lir-residenti sens ta' dinjità u sserħan il-moħħ lill-qraba tagħhom. It-tieni dar Bjorn se tinfetaħ fix-xhur li ġejjin f'Ħaż-Żebbuġ.